għal-min tixtieq titlob. Flimkien ma faderrej Toledo u ċenaklu Ġesu jiena nafda fik. Nitolbu għat-tifel, Ġesu, inti taf x'għandu bżonn. Nitolbu għal-persuna li ilha dbati għal iktar minn 11-il sena. Nitolbu ħafna għalija sabiex toħroġ minn din is-sitwazzjoni. Ġesu, jekk jogħġbok, għatina l-paċi, is-saħħa u l-providenza għad-disa tiegħek u ressaqna aktar lejk. Jekk jogħġbok, ferraħna bil-ferħ li taf tagħti int. Nitolbu għal-familja tiegħi, għal-ulidi u għal-ħuti bil-familji tagħhom. Nitolbu għat-tifel ta' ħabibti. Nitolbu għal-bżonnijiet tal-familja tiegħi, speċjalment għal-ommi Tesi li għaddejja minn breast cancer, għal-bżonnijiet tiegħi Rodrik u għal-oħti Claudette. Nitolbu għal-familja ta' Murina. Nitolbu għal-kull minn tilef lil xi ħadd għażiż għalih u qed isibha ferm diffiċli biex ikompli għaddej. Nitolbu għalihom sabiex jintelqu f'idejn il-mulej u jaċċettaw il-komfort li hu biss jista' jagħtihom. Nitolbu għalt-tfajla biex il-mulej idawrilha l-fehma li daħlet f'moħħha u qiegħda tinkuta ħafna lill-omma. Grazzi mulej. Nitolbu għan-nannit biex jibqgħu b'saħħithom. Nitolbu għall-kumplament tal-konverżjoni tal-ħabib tiegħi. Nitolbu għall-konverżjoni tal-ħabiba tiegħi. Ġesu, jiena nafda fik. Nixtieq ngħid grazzi lill-Alla għal dak kollu li jagħmel biex jgħinni. Nitolbu għall-ibni mir-raba t'għawdex li għandu depressjoni. Nitolbu ħafna l-tarbija li qiegħda ssibiju. Nitolbu għall-mara mir-raba t'għawdex li tbagħti bil-Parkinson u għat-tfal li għandhom id-depressjoni. Nitolbu għat-tfal taħuta. Nitolbu għat-tfal taħuti li se jagħmlu operazzjoni serja għat-tifel li ma jitkellimx u għall-uliedi biex jirsqu lejn Alla. Nitolbu għall-Giuseppe għax għandha depressjoni qawwija. Nitolbu wkoll għall-omma għax qiegħda ġeħom u ma tistax tidra. Ġesu, nafda l-fejqan tiegħi fil-ħnina divina tiegħek. Ta' madwari qegħdin ibagħtu miegħi ħafna. Grazzi mulej ta' kull ma tajtni u ta' kemm għad tagħtini. Il-mulej iberikna l-koll. Nitolbu għall-kuġin tiegħi li ma ħax riżultat tajjeb mill-isptar u għandu bżonn ħafna talb. Nitolbu għall-persuna li għandha l-lukimja. Nitolbu għall-persuna li tinsab l-ITU. Nitolbu għall-irwieħ ta' Salvo Kassar, Angelo Kassar, Carmela Kassar u Ċettina Farrugia. Nitolbu għall-Carmen u Gigi Caruana. Ħatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Ikollok ħniena mulej u tellaħħom bdejk. Nitolbu għall-ruħ Maria De Bono mill-Furjana u għall-familja Sherry. Nitolbu għall-ruħ Manuel De Bono mill-Belt li kien joqgħod il-Furjana. Nitolbu għall-Alfred Borch li ħalla din id-dinja fis-6 ta' Marzu tal-2004 fl-età ta' 69 sena. Nitolbu għal Anthony Borch li ħallina fl-10 ta' Diċembru tal-1985. Illum jagħlaq 36 sena mill-mewt tiegħu. Għat-tmien sim il-Martu Mary Borch, it-tfal Anton, Nazzareno u Frankie, bosta qraba u ħbieb. Nitolbu għal Edward Arpa li mar jiltaqa' mal-mulej fil-15 ta' Diċembru tal-1998 fl-età ta' 78 sena.
nitolbu għala Manuela Żammit li ħallitna fit-18 ta' Novembru tal-2008 fl-età ta' 89 sena. Nitolbu għal Giuseppa Bonnici li mietet fil-11 ta' Novembru tal-2014. Nitolbu għal l-Aziza tagħna Ines Spiteri li ħalliet din il-ħajja fil-30 ta' Settembru tal-2021. Nitolbu għal John Mamo li ħallina fil-12 ta' Ottubru tal-2020. Nitolbu għal ruħ l-Aziz John Spiteri li ħallina fil-18 ta' Ġunju tal-2013 sabiex jistrih fis-snin. Nitolbu għal Maria Lourdes Vella li marret tiltaqa' mal-mulej fil-15 ta' Frar tal-2021 fl-età ta' 59 sena. Nitolbu għal Maria Maddalena Gatt li ħallit din id-dinja fl-20 ta' Awwissu tal-2021 fl-età ta' 85 sena. Nitolbu għal Mary Arpa li ħallitna fil-22 ta' Settembru tal-2001 fl-età ta' 78 sena. Nitolbu għal Paola Vella li marret tiltaqa' mal-mulej fil-23 ta' Ġunju tal-2014 fl-età ta' 79 sena. Nitolbu għal Rosjen Azzopardi li marret tiltaqa' mal-mulej fil-9 ta' Lulju tal-2010 fl-età ta' 26 sena. Għal min tixtieq titlob? Flimkien ma Federrej Toledo u ċenaklu Ġesù jiena nafda fik. Ibatilna t-talba tiegħek b'SMS fuq 79 37 38 76 jew ċemplinna fuq 99 05 01 75. Jekk tixtieq tista' tibatilna kopja tas-santa ta' min tixtieq titlob għalih. U fil-każ ta' anniversarji, żwieġijiet jew okkażjonijiet simili, tista' tibgħat ritratt tal-okkażjoni. Dan għandu jkun dejjem bil-permess tal-persuni involuti. Nirċivu r-ritratti minn għandek b-email fuq cenaklu@gmail.com jew WhatsApp fuq 79 37 38 76. It-talba tiegħek flimkien mar-ritratt jekk ikun hemm jiġu mxandra kuljum fuq Shake TV wara l-aħbarijiet ta' filgħaxija. Għal min tixtieq titlob? Flimkien ma Federrej Toledo u ċenaklu Ġesù jiena nafda fik.